Fl-aħħar sena Tn-Negozju tal-Familja benefikaw mill-liġi dwar in-negozju tal-familja, illi għandha lan li tgħin lill-familji fin-negozji biex jitrasferixxu n-negozju tagħhom minn ġenerazzjoni għall-oħra mingħajr skossi. Ċifri li għandu għanju juru li 70% tan-negozji f'Malta huma negozji tal-familja li jimpjegaw mal-40,000 persuna. Minn dawn huma biss 30% li jagħmlu tranzizzjoni ta' suċċess mill-ewwel għat-tieni ġenerazzjoni u anqas minn 10% jirnexxilhom jimxu għat-tielet ġenerazzjoni. Dr. Nadine Lia, regolatur tan-negozji fih dan l-uffiċċju għan-negozju u l-familja, qalet ma' News li l-iskop ewlieni ta' din l-inizjattiva kien propju biex dawn in-negozji jagħmlu din it-tranzizzjoni bl-aqwa mod possibbli. L-iskop tagħha huwa prinċipalment biex ngħinuhom jagħmlu trasferiment tan-negozju għal ġenerazzjoni li jmiss. Ir-raġuni prinċipali hija għaliex il-maġġoranza tan-negozji jifallu milli jkunu jistgħu jagħmlu trasferiment tan-negozju għat-tfal jew għal membri oħra tal-familja. It-tieni skop tagħha huwa biex ngħinuhom fil-governanza fit-tmexxija ta' kif għandhom joperaw il-negozju tal-familja b'tali mod li jimxi b'armonija. U t-tielet skop tagħha huwa biex ngħinu meta tiġi għas-suċċessjoni li kull negozju tal-familja jkollu jagħmel. Dr. Lia stqarret li fl-ewwel sena ta' din l-iskema, ir-rispons kien wieħed pożittiv u stqarret li n-negozjanti Maltin laqgħuha tajjeb ħafna minħabba l-fatt li l-ewwel waħda tax-xorta tagħha madwar l-Ewropa kollha. Ir-rispons kien pożittiv ħafna. Ma' kull min intqajna kulħadd speċi kien jisu qaċċan għal xi ħaġa bħal din. U l-raġuni prinċipalment hija għax teżisti mkien madwar l-Ewropa di tip tal-għajnuna li qed tingħata. U tul din is-sena diġà rajna numru tajjeb ta' familji li jirreġistraw u ħut minnhom diġà jagħmlu użu mill-inċentivi u anke għamlu l-trasferimenti bis-saħħa ta' dawn l-inċentivi. L-avukat Lia spjegat li minkejja l-maġġoranza tan-negozji f'pajjiżna huma ta' daqs żgħir jew medju, din l-iskema tfasslet bil-ħsieb li tilħaq l-eżiġenzi ta' kull tip ta' negozju f'Malta. Il-maġġoranza tan-negozji f'Malta huma dak li huma klassifikati bħala żgħar. Imma l-iskema hija għal kull tip ta' negozju mill-ikbar wieħed sal-iżgħar wieħed. Hija wiesa apposta biex inti tgħin kull negozju jkabbar u anke jitrasferixxi. L-uffiċċju tan-negozji ħaħsieb li din l-iskema tkun aċċessibbli għal kulħadd, tant li nidew sit elettroniku li jservi ta' one-stop shop għal daw kollha li huma interessati li jagħtu nifs ġdid lin-negozju tagħhom permezz ta' opportunità lil uliedhom biex ikomplu jevolvu n-negozju tal-familja.